Il-Katedral tal-Lvant, jew kif inni forsi magħrufa aħjar dik ta' Santa Katarina fiż-Żejtun, ingħatat dehra ferm iżjed dinjituża hekk kif tlesta r-restawr fuq il-ġenb tagħha. Din il-faċċata li tkopri madwar 890 metru kwadru rat il-bidu tar-restawr tagħha fil-21 ta' Ġunju tal-2017. F'ċerimonja ta' inawgurazzjoni, il-Perit Defni Fenek spjegat kif dan il-proċess metikolus ta' restawr inqasam fi 3 fażijiet. Fost dawn kien hemm it-tisħiħ tal-istruttura u l-prevenzjoni tad-deterjorazzjoni tal-ġebla tul iż-żmien. Naddafna fejn kien hemm speċjalment taħt il-gwarniċuni ħafna swidija minħabba l-ammont ta' karozzi, minħabba traffiku li jkun hawn, eċetera, eċetera, u dak tnaddaf bil-galbu biex kemm jista' jkun aħna il-patina tal-ġebla nżommuha. L-Arċipret taż-Żejtun saħaq kif ir-ritorn ta' din il-ġawra arkitettonika ser tħalli effetti pożittivi fuq il-poplu Żejtuni. Sa meta inti qed tirranġalu jew tgħin biex jiġi rranġat xi ħaġa li hija l-qalbu hija naħseb sentiment ta' ferħ u sentiment ta' ringrazzjament. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Owen Bonnici wera l-apprezzament tiegħu għal dawk kollha li ħadmu qatih sabiex dan il-proġett sar suċċess. Bħalissa dejn taħdidiet importanti sabiex nindividwaw l-iktar postijiet patrimonji tal-Knisja li jeħtieġu attenzjoni u aħna nkunu nistgħu ngħinu biex dan ikun jista' jsir.